nalang nirringrazzja kom il-istazzjon tal-ismex li kun taċajtuni biex namlu din l-intervista li nista' ngħid hija rigward li il-ħaġa li għadha kif qiegħda friska bħalissa fuq il-xandir u fuq istazzjonijiet televiżivi ta' Malta u anke fuq il-medja u fuq il-news rigward il-reparative treatment, trattament reparattiv. Number one, Palma Giant għal jiena ovvjament laqas qatt ma ippratikajt din it-terapija, jiena nerġa' nsostni li jiena m'iniex terapista, jiena predikatur, raj, pastor, xogħol huwa xogħol pastorali. Ġifieri saċ laqas naf x'inhi eżattament din it-terapija jew x'i konsisti eżattament. Li madal qosni b'rabda mod. Nista' ngħid hija li jekk ikun hemm ma li jista' jkun xi ħadd li jkun jixtieq din it-terapija jew xi ħaġa simili, jekk tidħol il-liġi kważi kważi ħadd tkun xi ħaġa li qed taħdem kontra dawk li jixtiequha. Issa lili once again nista' ngħid li li personali ma tiffattwani xejn għax jiena kull ma nagħmel nippredika l-Vanġelu li huwa l-istess għal kulħadd. Li prattikament Ġesu Kristu jgħidilna li aħna niġru għandna nimxu warajh, nmorru warajh, nerfgħu salibna u Ġesu jgħidilna jekk intom verament ħobbuni, jridu nħobbuh mhux biss fil-fom jew bil-klim imma nħobbuh ukoll bl-aġiż u b'deċiżjoni li prattikament taffettwalna ħajjitna kollha. U għalhekk Ġesu jgħidilna li aħna jekk aħna nħobbuh iktar minn inħobbu lil-omna missierna, il-ħutna, il-qrabatna u saħan sitranna nħobbuh aktar minn inħobbu lil nanfusna. Minn dak huwa l-Vanġelu. U sew f'Rumani kapitlu 1, fl-ewwel Korintin kapitlu 6, minn vers 9 l qudiem u anke fl-ewwel Timoti kapitlu 1 u anke f'Mark kapitlu 7 Ġesu jitkellem bisħieħ u ħafna postijiet oħra il-bniedem għandu bżonn il-Ġesu. U Mattew kapitlu 7 minn vers 13 l qudiem Ġesu jgħidilna li t-triq tas-salvazzjoni hija dejqa, it-triq tat-telfien hija wiesa u dan għal min jemmen, ovvjament jiena nemmen, jiena kredent fil-Vanġelu ta' Ġesu Kristu, it-triq tas-salvazzjoni hija waħda. U lajja teorija, lajja passi, lajja xi tip ta' reliġjon, imma hija l-persuna ta' Ġesu Kristu nnifsu li jkollok relazzjoni intima miegħu u mbagħad verament mhux bil-klim biss ma' bl-aġir ukoll din il-kelma ta' Kristu. Dak kien nista' ngħid hija inawgura suċċess u kull ġejt lil min ifittex il-verità u nixtieq nappella li min jagħmel news min joħroġ xi tip ta' arrijiet ikunu jagħmlu xogħolhom b'integrità nemmen li hemm ġurnalisti li jagħmlu xogħolhom b'integrità imma ċertu ġurnalisti għandhom motiv ulterjuri biex jaqilgħuha u jaqilgħu ħafna klim. Allura noqogħdu attenti biex ma nibilgħux bħal mazzum jiddispjaċi ngħid kull ħaġa li jintqal imma mmorru għas-sors oriġinali biex naraw verament minn fejn dan l-informazzjoni jkun ħareġ. Il-pija, God bless you l-kol kemm intom, Maltin u Awċin.